Is-sitwazzjoni politika ġiet diskussa f'konfront dirett bejn iż-żewġ presidenti tal-partiti politiċi fil-Breakfast News fuq One. Minkejja d-dikjarazzjonijiet iebsa ta' Franco De Bono li qal li għal-iktar minn darba ttilef il-fiduċja fil-Prim Ministru, il-President tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli qalet li dan huwa gvern b'saħħtu biżżejjed li jista' jkompli jilleġisla. Taħseb li dan huwa gvern b'saħħtu biżżejjed biex ikompli jilleġisla? Jiena ngħidlek iva, u r-raġuni li kwalunkwe riżultati li qed joħroġ huwa riżultati pożittiv. Fit-23 ta' Ġunju tas-sena 1998, fl-eqqel tal-kriżi politika ta' dak iż-żmien, il-Partit Nazzjonalista kien qal li l-ebda Prim Ministru ma jista' jmexxi jekk ma jkollux maġġoranza fil-Parlament. Sitwazzjoni simili hija dik li l-Gvern jista' jħabbat wiċċu magħha fi żmien ġimagħtejn oħra, meta jerġa' jiftaħ il-Parlament. Madankollu llum il-Partit Nazzjonalista qed jiġħad li hawn inċertezza politika bil-President tal-Partit Marta Sportelli tgħidlek. Tikkonċedija li għandna l-inċertezza fil-pajjiż? Mhux neċessarjament. L-inċertezza. L-inċertezza ma mhux qiegħed joħloqha il-Partit Nazzjonalista, mhux qiegħed joħloqha l-Gvern. Dwar l-inċertezza politika, l-President tal-Partit Laburista Stefan Zrindzot Zoppardi qal li din qed tnaffar l-investiment. Fil-programm huwa qal li fl-aħħar xhur il-Partit Laburista kien qed jaħdem qatih fuq il-manifest elettorali tiegħu billi jisma' lin-nies. Partit Laburista naħseb illi kien kontinwament qiegħed jitkellem dwar dak li qed jħossu n-nies u qed jispjega dawk li huma l-prijoritajiet tan-nies fejn hemm bżonn illi dan il-pajjiż jaħdem iżjed. Il-programm iddiskuta wkoll is-saħħa u dak li ġie rappurtat mill-ġurnal L-Orizzont dwar l-isptar ġenerali Tgħawdex fejn kienu pubblikati ritratti li juru l-istat ħażin li jinsab fih dan l-isptar. Mitluba tirreaġixxi dwar dan, Portelli li hija wċija qalet hekk. Imma hemm lok ta' skuża għall-Awċin. Naknoleġġjaw illi baqa' iva fejn irid jiġi jitjieb u fejn hemm bżonn li jitjieb iva għandu jitjieb. Hemm lok ta' skuża għall-Awċin. Fejn hemm bżonn illi jitjieb iva għandu jkompli jitjieb. Ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għandek servizzi li huma servizzi tajbin ħafna.